Intħabbru riformi ġodda fil-qorti tal-familja. F'konferenza tal-aħbarijiet it-tnejn filgħodu l-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard u l-Ministru għall-Politika Soċjali u Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon spjegaw fid-dettalji t-tisih legali u l-investiment li qed isir f'dan ir-rigward biex jiġi faċilitat dan l-eżerċizzju sensittiv. Fil-fatt ġiet introdotta liġi sussidjarja ġdida bi proċess ta' medjazzjoni strutturat u perjodi ta' żmien speċifiċi, protezzjoni u proċeduri msaħħin għal kawżi li jinvolvu vjolenza domestika, rekwiżiti ġodda l preżentazzjoni ta' dokumenti fl-ewwel stadji tal-proċeduri, mekkaniżmu ta' infurzar inkluż għal ksur ta' digriet, protezzjoni u parteċipazzjoni msaħħa ta' tfal u dispożizzjonijiet ċari dwar kura, kustodja, aċċess u manteniment. Intqal li ġiet introdotta kariga ġdida ta' uffiċjal bħala koordinatur tal-medjazzjonijiet u se jkun hemm persuni ta' sostenn bħala esperti tal-qorti. Se jiġu maħtura wkoll avukati ta' tfal li jipprovdu assistenza legali u pariri lil minuri. Fil-bidu ta' proċeduri ta' separazzjoni u divorzju għandha tiġi preżentata ittra u nota ġuramentata. Medjazzjoni għandha ssir f'mhux inqas minn 6 sessjonijiet f'terminu massimu ta' 8 xhur li ma' terminu jista' jiġi estis għal perjodu massimu ta' 4 xhur oħra. Brabta mal-manteniment tħabbar li l-manteniment ordnat mill-qorti għandu jinqata direttament mis-salarju jew permezz ta' ordni permanenti ma' bank jew istituzzjoni finanzjarja. L-aċċess u l-kustodja ta' tfal għandu jitqies li joħloq obbligu fuq dak il-ġenitur li jkun talbu jew li favur tiegħu ikun ingħata. Kwalunkwe ksur kemm tal-obbligu li jiġi provdut l-aċċess kif ukoll tal-obbligu li l-aċċess jitwettaq u jiġi osservat għandu jitqies ksur tad-digritt tal-qorti. Il-Kodiċi Kriminali issa jgħid li urejat ġdid jekk persuna jonqos li jeżerċita tali aċċess jew jonqos li jirritorna lil wild fil-ħin hekk ordnat jew maqbul mingħajr raġuni valida. F'każ ta' vjolenza domestika l-qorti għandha tissospendi l-proċedura tal-medjazzjoni u tappunta rikors sa smigħ biex tieħu tali provvediment. Da minn barra li meta ssir allegazzjoni ta' manipolazzjoni intenzjonata tal-minuri minn xi waħda mill-partijiet, il-qorti għandha tisma' lill-partijiet u tieħu l-miżuri xierqa, inkluż jekk ikun il-każ li tissospendi l-medjazzjoni u jew taħtar avukat ta' tfal u persuni ta' sostenn bħala esperti tal-qorti. Sa dan it-tant f'kawżi ta' separazzjoni u divorzju kull parti tista' tibda l-proċeduri fi żmien xahrejn mid-data tad-digriet. L-attur għandu sa 6 xhur biex jippreżenta x-xhieda permezz ta' affidavit u kwalunkwe prova dokumentarja oħra. Ma li jingħalqu l-provi tal-attur il-konvenut għandu sa 6 xhur biex jagħmel l-istess. Brabta mal-investiment li sar fil-qorti tal-familja ġiet stabbilita binja ġdida biex tospita l-qorti tal-familja b'ambjent li jirrifletti żminijiet tal-lum u dawk tada da minn barra li sar tisieħ ukoll fir-riżorsa umana.